Nhar il-ħadd se tkun qed tittella maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista. Appuntament annwali li jiġbed miet ta' familji lejn l-attività minħabba d-divertiment u l-ispettaklu. Xi ħaġa li għal sena oħra se terġa' tkun garantita bl-uniku differenza li minflok fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista din id-darba se ssir fil-Kumpless One. Tkellimna ma' segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis dwar l-aħħar preparamenti qabel nhar il-ħadd. Is-soltu dejjem intqajna ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u n-nies setgħu jaraw l-operat tagħna miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Din is-sena purament nhar il-ħadd mis-satej il-qudiem il-maratona ġbir ta' fondi ħadd tkun qed issir mill-istazzjonijiet One biex in-nies ukoll ikunu jistgħu jaraw ftit mill-investiment li sar hawnhekk. Faċiltajiet ferm akbar minn dawk li hemm fil-kwartieri. Is-sigħat tal-maratona se jkunu mimlijin bi spettaklu ta' sfin, kant u naqab battuti politiċi li ma jonqsux. Ħajkonna ġifieri kant, sfin, ħajkun hemm ukoll laqtiet politiċi wkoll, ovvjament aħna partit politiku u forsi b'mod ftit differenti forsi nista' niżvela xi ħaġa li wkoll ħajkonna pereżempju l-Glenn u Luke magħna li bil-programm tagħhom tagħna tnejn li issa sar sinonimu ma' semmija u l-telespettaturi tagħna. Partit Laburista li issa ilu 3 snin u nofs fil-gvern tiżdiet il-ħtieġa l-aktar fondi biex il-partit issa jibda jħares li kif ħajkompli tajjeb l-operat u l-politika tiegħu. Il-partit ikun qed jagħmel ħafna ħidma issa li anke minn hawn sena u nofs oħra tkun risqa l-elezzjoni jkunu jridu nippreparaw il-manifest u attivitajiet oħra relatati mal-kampanji elettorali u għalhekk issa li iktar risqin dejjem viċin l-elezzjoni ġenerali oħra il-fondi tas-semmija tagħna u tat-telespettaturi huma importanti ħafna li jgħinuna f'dawn il-ġranet.